ħanġar u lolli imur sabiex naqla lajxin spiċċaw luli jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u jinżlu f'wit il-għasel f'dawk il-ġranet sbieħ nies għall-passiġġati jiġu għall-mistrieħ raban stingat biss riservat għall-isniter u l-kliem tal-kaċċatur żmien il-gamir wara l-moħrit naħdem fi sqir l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u jien qalbeb u xi fjuri satar minn ġu l-blat jinżlu f'wit il-għasel jiġu nar taħat jinżlu f'wit il-għasel f'dawk il-ġranet sbieħ nies għall-passiġġati jiġu għall-mistrieħ kien staġun xogħol kemm bada l-frott u għall-ħidmiti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont ftit jien wara l-moħrit naħdem fi sqir l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u jien l-aħħar bidwi f'wit il-għasel